Dawn iż-żminijiet wieħed ifittex li jipprepara l-aħjar ikel biex igawdi l-festi flimkien mal-familja, hemm min jażel li jmur jiekol barra. Minkejja dan il-konsum tal-ikel jilħaq il-limitu tiegħu u dan jirriżulta f'ħela fejn il-produzzjoni tal-ikel tisbuq il-konsum. Biex il-ħela tal-ikel tiġi kontrollata, trid issir preparazzjoni xierqa. Tkellimna max-xef eżekuttiv Stefan Hogan li fisrinna x-xogħol li jsir qabel iż-żminijiet tal-festi bħal dawn. Il-menju tagħna huwa xi ħaġa plated, jiġifieri aħna nafu se nagħmlu jużaw dawk il-100-120 jiġifieri l-ordnijiet jien diġà għamilthom. Għadu jibdew jaslu l-affarijiet il-friski bħall-oysters, għandi 120 oyster għax huwa l-appetizer, jiġifieri għandi 120 waħda jaslu li għada, u jaslu l-lobsters, kalkulajt jisu 60 gramma lobster meat wara naddafhom kull wieħed għax imbagħad għandi l-affarijiet oħra biex inżid mal-platt u ma jkunx hemm dik il-ħela New Year's Eve. L-iktar li jinħela ikel huwa meta l-ikel ikun preparat f'buffet. Dan jiġri minħabba li l-ikel lest ma jkunx għal platt speċifiku, allura l-ammont ta' ikel imsajjar xi drabi jisboq il-konsum. Bħal bieraħ kien niskellhom id-dundjan u l-patata. Hemm ħafna affarijiet, pereżempju, jekk tneħħillaha minn fuq l-adma, tista' tagħmel turkey pie għada, ikollok il-patati li jekk taqliha bil-butiru u l-ħaxixa tħallatha mad-dundjan u jkollok daqsxejn aġina u jkollok tagħmel daqsxejn white sauce tħallatha magħha u tagħmel torta u tista' tikollok dikinhar stess ħuna jew tista' tħalliha tiksaħ u tikoll anke l-għada ma' salad, cold turkey pie. Huwa fatt magħruf li jista' jkun hemm ħela u ikel eċċessiv wara l-festin tal-miliet u wieħed jagħmel sew jieħu dawn il-pariri sewja. Jiena onestament l-iktar ħaġa li ddejjaqni fil-buffejiet li nara lin nies jimlew il-platt u mbagħad ma jikluħx. Jiena pereżempju personalment meta mmur restaurant buffet nippreferi nimla, niekol, nerġa' nqum darba oħra u anke t-tielet darba, però dak li npoġġi fil-platt nieklu kif doritni ommi fil-verità. Hija ħasra li kwantità kbira ta' ikel jinħela meta fid-dinja hawn min qed imut bil-ġuħ.